Fil-jiem li ġejjin, bosta pajjiżi Ewropej mistennija jgħaddu minn mewġa oħra kbira ta' sħana, simili għal dik li għaddew minna f'Lulju li għadda. Fost dawn hemm pajjiżna li mistennija ġej jintlaqat minn temperaturi għoljin. Bosta pajjiżi li jmissu mal-Mediterran, fosthom Franza u l-Italja, kif ukoll l-Iżvizzera u l-Ġermanja, se jintlaqtu minn din il-mewġa ta' sħana li qed tiġi kkawżata minn pressjoni għolja li ġejja mill-Afrika. Minkejja li fil-bidu ta' din il-ġimgħa intlaqatna minn xita f'ċertu nħawi, issa tiġi mbassar li fit-tmiem din il-ġimgħa pajjiżna se jkun qed jara żieda fit-temperaturi, b'lola waħda mistennija tilħaq il-35 grad Celsius, iżda tinħass daqs 37 grad Celsius u 38 grad Celsius. Pajjiżna se jkun qed jesperjenza tali żidiet fit-temperaturi bejn is-Sibt u t-tnejn li ġejjin, waqt li mal-lejl dawn ma jinżlux inqas minn 25 grad Celsius. Bassara tat-temp qed jgħidu li t-temperaturi fl-Ewropa għandhom jitilgħu sa 42 grad Celsius f'pajjiżi bħall-Italja, 40 gradi Celsius fi Franza u 37 gradi Celsius fl-Iżvizzera. Dawn it-temperaturi sħan qed jaslu f'perjodu li fih nirien kbar komplew jaħkmu l-Greċja. Fil-fatt, sissa 20 persuna tilfu ħajjithom kawża ta' dawn in-nirien li ilhom 5 tim jixterdu fl-għoljieħ dejn ir-reġjun ta' Ateni u Evos fejn it-temperaturi għoljin ukoll jilħqu l-40 gradi Celsius. F'dawn it-temperaturi għoljin hu rrakkomandat li persuni partikolarment dawk l-aktar vulnerabbli minħabba l-età jew il-kundizzjonijiet jevitaw li jesponu lilhom infushom fis-sigħat li fihom ix-xemx tkun fl-eqqel tagħha. Dan partikolarment bejn 11 ta' filgħodu u 3 ta' wara nofsinhar.